24 sija biss wara li s-Siġġuwin iċċelebraw il-festa ta' San Nikola, diqa kbira laqtet dan ir-raħal mod partikolari fost dawk li għandhom għal qalbhom il-festa. Dan kif l-għada tal-festa persuna jew persuni mhux magħrufa serqu gastra tal-fidda fost l-erba' illi bihom hija mmonija l-istatwa titolari ta' San Nikola illi dis-sena għalqet 276 sena fis-Siġġiewi. F'din il-gastra tal-fidda li huwa forma ta' vażun kien hemm bukkett tal-fjuri tal-Ganotel. Persuni li tkellmu ma' One News qalu li min wetta is-serqa ma kienx waħdu. Dan peress li l-gastra hija tqila u għalhekk kien hemm bżonn ta' iktar minn persuna waħda biex din tinqala minn fuq l-istatwa. L-istess persuni qalu li ma kienx hemm ħin li tinstara iktar minn gastra waħda peress li dak il-ħin kienet għaddejja l-adorazzjoni. Iżda peress li inserta l-għada tal-festa, ftit kienu dawk il-persuni li kienu fil-Knisja. Huwa mifhum li l-gastra ġiet innutata nieqsa ftit qabel il-quddiesa tas-seba' ta' filgħaxija tan-nhar it-Tnejn. Il-Knisja infetħet għal ħabta tal-5 u mhux qed ikun esklus illi s-serqa saret ftit ħin biss wara illi fetħet il-Knisja. Il-bukkett tal-Ganotel instab ħdejn l-istatwa. L-erba' gastri tal-fidda saru fl-1959.